Inselmilkom, illum is-Sibt tal-Ottava tal-Għid, nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Father Jimmy Bonnici. Illum nitolbu għal dawk kollha li huma persegwitati minħabba l-fidi u t-twemmin tagħhom biex il-Mulej ħarishom u jagħtihom il-qawwa tiegħu. U biex aħna nilqgħu l-istedina li Ġesu jagħmel lilna fl-Evanġelju tal-lum biex inċandru l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Il-Mulej ħareġ bil-ferħ lil poplu tiegħu, bajat ta' ferħ lil magħżulin tiegħu. Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Kieku ninaqdu fl-imkien fil-preżenza ta' Alla nħallu lil Kristu l-xoxt ikompli jimliena bil-ferħ u l-kuraġġ. Jew ukoll narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, Mulej ħniena, mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena, ferħ ta' min iħobbok, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, nagħtuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bien il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qattal b'tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Qaddiż, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti b'ħafna grazzi tkattar il-popli li jemnu fik, ħares bit-tiba lejn dawk li ħtart għalik biex kull min twilet mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija jimtela bil-ħajja ta' dejjem u jgawdi għena bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kapijiet tal-Lut u x-xjuħ u l-kittieba meta raw il-kuraġġ li bih Pietru u Ġwanni kienu tkellmu baqgħu mistaġba bihom għax kienu jafu kemm dawn kienu nies sempliċi u bla tagħlim u fehmu sewwa li kienu nies ta' madwar Ġesu. Imma meta raw ir-raġel li kien imfejjaq wieqaf hemm ħdejhom ma kellhom ħila jwieġbu xejn. Imbagħad ġaluhom joħorġu barra mis-Sinedriju, għadu jitħattu bejniethom u bdew jgħidu x'se nagħmlu bihom dawn in-nies? Għax in-nies kollha ta' Ġerusalemm jafu li dan il-miraklu sar permezz tagħhom. U dan aħna ma nistgħux niċħduh. Imma biex dan ma jinxteritx aktar fost il-poplu, ejjew nedduhom biex ma jsemmu dan l-isem ma' ħadd iżjed. Għalhekk reġgħu sejħulhom u ordnawlhom biex b'ebda mod ma jitkellmu jew jgħallmu fl-isem ta' Ġesu. Imma Pietru u Ġwanni weġbuhom ejdulna intom jekk hux sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla, għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu wedduhom u telquhom għax minħabba l-poplu ma rfux kif jaqbdu jikkastigawhom għax kulħadd kien qed jagħti glorja lil Alla għal dak li ġara.
Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien Nizzik ħajr mulej tal-li weġibtni. Nizzik ħajr mulej tal-li weġibtni. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Awwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej. U kien għalija is-salvazzjoni tiegħi. Ajat ta' ferħ u rebħ fl-erejjex tat-tajbin, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ngħidu flimkien Nizzik ħajr mulej tal-li weġibtni. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmutux imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħaqarni tassew il-mulej, iżda ma talaqnix għal-mewt. Ngħidu flimkien Nizzik ħajr mulej tal-li weġibtni. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u r-rott ħajr lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Nizzik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija is-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu flimkien Nizzik ħajr mulej tal-li weġibtni. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għajt. Għax fada il-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu raġa ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar. Isaltan rebbieħ. Għajdilna Marija, ħabrilna fit-triq li min rajt. Jien rajt qabar Kristu li xoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Ir-xoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Maru il-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. Nemmnu li llum Kristu l-xoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li qam mill-mewt filgħodu kmieni fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu deher l-ewwel lil Marija ta' Magdala li minnha kien keċċa 7 xjaten. Din marret tħabbar kollox li sħabu li kienu qalbhom sewda u jibku. Imma dawn meta semgħuha tgħid li hu kien ħaj u li ratu ma jemmnuhiex. Wara dan wera ruħu taħt sura oħra lil 2 minnhom huma sejrin bil-mixi lejn ir-raba'. Huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn, imma anqas lil dawn ma jemmnuhom. Fl-aħħar wera ruħu lil 11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom talli kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom jibsa li ma jemmnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-mewt. U qalilhom morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lill-ħolqien kollu. Il-kelma tal-mulej. Lil Marija ta' Magdala li minnha kien keċċa 7 xjaten, liż-żewġ dixxipli l-oħrajn ma jemmnuhomx. Forsi nsaqsu għaliex ma jemmnuhomx. Jista' jkun li minħabba li d-dixxipli ta' Ġesu l-11 raw bliema brutalità kien inqatel Ġesu, jgħidu spiċċa kollox il-ħażin jirbaħ u issa fuq kollox minnu fil-poter u li wassal biex Ġesu jinqatel għadu fil-poter.
naqtaw qalbna m'hemmx tagħmel. Jista' jkun kellhom is-sens ta' ħtija li qed tagħlaqhom. Il-fatt li ċaħdu lil Ġesu li ħarbu, issa xi dritt għandna aħna li niltaqgħu miegħu. Jisu bħal meta tweġġa' lil xi ħadd li tħobb u ma tkunx tittara għajnejh jew għajnejha. U jista' jkun qalu aħna ħaniltaqgħu ma' dak li tradejna. Jista' jkun ukoll sens ta' superjorità. Ġesu kien għażel lilna l-ewwel u lil Pietru taħt il-ċwievet se jmur jiltaqa' ma' mara u dik li kellha 7 xjaten għandu jiltaqa' magħna l-ewwel. Il-preġudizzju li jagħlaqna sens ta' superjorità fuq l-oħrajn. Forsi nistgħu ngħidu ma aħna konna mill-bidu nsara minn mindu ġie San Pawl ħajkellimna permezz ta' persuna tiġi minn pajjiż ieħor jew minn persuna li rebħet il-vizzju ta' droga jew persuna li nħelset mill-ħakma tal-prostituzzjoni. Konna idejat li jżommuna magħluqin fina nfusna u ma ninfetħux għall-aħbar it-tajba. Xi skoprew id-dixxipli meta der Ġesu lilhom? L-ewwel nett skoprew li vera l-imħabba t'Alla tirbaħ fuq il-brutalità tal-ħażen. Taqtax qalbek, il-qawwa ta' Alla hija aqwa, iktar qawwija minn kull ħażen li jipprova jirbaħ lid-dinja. Għarfu wkoll fil-ħarsa ta' Ġesu li mhux il-ħtija tiddomina l-qalb tagħhom ma skoprew għajnejn li kapaċi jħollu l-qalb u jiftħuha għall-imħabba, għall-fiduċja ġdida. U skoprew ukoll li jekk Ġesu iwassal l-aħbar it-tajba permezz ta' mara li minnha nħellsu 7 xjaten, hekk ukoll Ġesu jista' jħabbar l-aħbar it-tajba lid-dinja kollha anke permezz tagħhom huma li n-nies kienu jikkonsidrawhom bħala nies bla edukazzjoni. Ejjew nitolbu li aħna wkoll nagħmlu din l-esperjenza tal-qawmien tal-mulej li jeħlisna minn nuqqas ta' fidi li jista' jagħlaqna fina nfusna, li jista' jaqtalna qalbna quddiem il-ħażen li naraw madwarna, li jista' ipoġġi fina sens fals ta' superjorità fuq l-oħrajn. Tolbu l-mulej għamilna dixxipli kuraġġużi u koerenti mal-Vanġelu. Resqu it-talbiet tagħna quddiem dan Alla li huwa ir-rebbieħ fuq il-ħażen u fuq il-mewt, nitolbu għall-Knisja l-poplu ta' Alla kollu, inkluż il-Papa, l-Isfijiet, is-Saċerdoti, sabiex inkomplu nħabbru l-Vanġelu tal-aħbar tal-imħabba ta' Alla lil kulħadd b'mod kuraġġuż u b'mod koerenti. Nitolbu. Tolbu għal min qiegħed jagħti kull ma jista' għas-servizz tal-komunità, għas-servizz tal-oħrajn u forsi qed jgħejja jew jaqta' qalbu minħabba id-diffikultajiet li qed jiltaqa' magħhom. Nitolbu mod speċjali għal dawk li qed jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, dawk li jakkumpanjaw nies li tiġorru ansjetajiet fihom. Nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin jaħdmu fil-qasam tal-edukazzjoni, nitolbu għal tant ġenituri, ommijiet u missirijiet biex il-mulej jagħtihom is-saħħa u l-perseveranza. Nitolbu. Tolbu għal dawk kollha qed jitħabtu mal-mart, mod speċjali dawk li jinsabu weħidhom. Nitolbu. Nitolbu għat-tfal u żgħażagħ biex ikomplu jrawmu fihom karattru sod qawwi b'valuri sbieħ. Nitolbu. Nitolbuk Missier Qaddis biex tilqa' lilna, tilqa' wkoll ix-xewqat u t-talbiet li hemm f'qalbna u ddewwaqna l-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu għaliex fit tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu għaliex fit tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt jaqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. Huwa qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew blena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-semulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdussija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u nisqof ġew li qed jgħinu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-koll għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħala wlied eżist tal-Missier jew nintelqu f'idejh aħna u nitolbu Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art, ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħen aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ngħidu flimkien it-talba tqarrina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsabta bil-ħaqq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem għatih ukoll li jasal fil-qawmin mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, imbirku lill-mulej, inroddu ħajr lil-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-tagħna ħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u li inti jomna li kisma' tal-tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna, u Ġesu tiegħek jaħfrilna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna li ribih kollha speċjalment il dawk li huma bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art, ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrieħ iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-Glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-Glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, waffrilna dnubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-tiġrib, iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, waffrilna dnubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-tiġrib, iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirik inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik li lek inajdu, għalix aħna turufnati u li teva, li lek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmu. Ejja mela, dawa lina dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wardan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u bija u ħelwa Verġni Marija. Tlopalina Qaddisa Marija Umm Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għaffrilna dnubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif li mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Ta' dejjem jiddifuhom. jistrieħu fis-slim, Amen. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu smana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu l-qattal btagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Umm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-Grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-er, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rabta ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Talba lil San Mikil l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida
kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Tolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka kbirhom Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Intemmu hawnhekk din ix-xandira mill-Kurja tal-Arċisqof il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu f'Għawdex. Infakkarkom li minada il-ħadd tal-Ħinina Divina ser inxandru qudiesa bil-Malti fid-9:30 u qudiesa bl-Ingliż fis-6:30 ta' filgħaxija. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu u kull filgħodu mit-tnejn sal-ħadd fid-9:30 saċ-ċelebrazzjoni tal-qudiesa li tistgħu issegwu wkoll fuq il-website tal-Arċidjoċesi ta' Malta www.knisja.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Insellmilkom.